Saru 5.965 kontrat ta' xiri ta' li fjom il xerreja maħalsux it taxxa tal-bol. Dan grazzi għal-mizura li tezenta li l first time buyers min din it taxxa mizura li l-gvern implementa għal-iktar minn darba. F'dawn il-kontratti kienu involuti 8,890 xerrej li hafna minnom u mażazah li ridu jibnu familja. F'kull kontrat seta kien ifrankat massimu ta' 5.000 euro. Jekk nieħdu l-eżempju konservattiv li bħala medja l-persuni frankaw erba' euro, ifisser li ftit iktar minn sentejn din il-miżura ħallit fi bwiet il-familji iktar minn 23 miljun euro. It-tarif li kiseb One News juri kif l-2014, l-ewwel sena s-siħa tal-iskema saru 2935 kuntratt, minnhom u 4,007 persuni. Fl-istess il kienet is-sena li għaddit fejn saru 2900 u kontrat minnom għawdow 3946 persona. Dawn l-istatistiċi juru li l-istabilta ekonomika u l-inċentivi li għetjofri l-gvern għetjħedġu l-izzazah jamlu dan il-pass importanti fħajjitom. Din il miżura fissret kol nivs ċdi s-settur tal-propieta f tant li kien grazzi għal-responsa li l il-gvern ġeddida iktar minn darba. Fid-diskors tal-budget 2016, il-gvern saħa li fil-wakti komplijati priorita li t tal-ekonomija irrit li z-zazah maltin ikomplu jgawdu mill istess ekonomi